Permezz ta' investiment ta' €1 miljun f'apparat u teknoloġija avvanzata, ġimni di servizz ġdid fil-qasam tal-kura tas-saħħa tal-Gvern bi SPECT CT Scanning li se jkun qed jikkumplimenta l-kullana ta' servizzi speċjalizzati li d-Dipartiment ta' Radjoloġija joffri fl-Isptar Mater Dei. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela fejn spjega li din it-teknoloġija avvanzata se tgħin lill-ispeċjalisti biex jillokalizzaw kundizzjonijiet u mard b'aktar preċiżjoni u b'hekk tkun tista' ssir djanjosi ċara u dettaljata favur kura f'waqta. Il-Ministru tenna li hu ppjanat li din it-teknoloġija tintuża f'diversi oqsma fosthom fl-ortopedija, fl-endokrinoloġija, il-pulmonoloġija, il-kardjoloġija u anke fil-kura tal-kanċer. Dan is-servizz ħajoffri abilità iktar preċiża għal pazjenti u l-ispeċjalisti li jieħdu ħsiebhom f'diversi oqsma tas-saħħa, inkluż il-mard tal-kanċer. Dr. Andrew Mallija, Consultant Nuclear Medicine Physician, irrimarka l-importanza ta' dan is-servizz innovattiv u l-benefiċċji li se jkunu qed jgawdu minnu l-pazjenti. Din hija state of the art gamma camera li ħanibdew nużaw fid-Dipartiment tal-Medical Imaging f'Mater Dei. Ħanużawha għal pazjenti b'kundizzjonijiet differenti. Tippermettilna nieħdu ritratti ta' kwalità ħafna aħjar u f'inqas żmien. Għalhekk id-diagnostic accuracy tagħna ħadd titjieb ħafna.